li bdejt minn issa sejjidok f'post sabiħ. Xita qatt ma tinżel u lanqas jagħmel rih. Il-lob li bih se tilab ma ssibu fl-ebda dar. Ħadd mhu se jgħidlek iskott iżid tħoll il-ħinsar. Fuq m'hemmx karti kodba hemm fuq ma tejjaqat. Tit bissem il-ħin kollu jissellem lil kulħadd. Imma għandek l-isbaħ wejjeġ u l-aktar ikelbni. Fuq kollox għandek lilu issir tassew ħanin. Ruħek sew għottini, hemmhekk mhux posta ċajt. Nixtieq li tibattili mill-bejn għadejt ix-xrajt. Kif tara lili risqa tilqani bla dawmin. Biex iddawwarni dawra turini kull imkien. Fuq m'hemmx karti kodba hemm fuq ma tejjaqat. Tit bissem il-ħin kollu jissellem lil kulħadd. Għandek l-isbaħ wejjeġ u l-aktar ikelbni. Fuq kollox għandek lilu issir tassew ħanin. Ħanejlek l-aħħar kelma hawn isfel ma' sabiħ. Hawn isfel nikbu ħafna u ġejtu tmuq qadin. M'hemmx karti kodba hemm fuq ma tejjaqat. Tit bissem il-ħin kollu jissellem lil kulħadd. Għandek l-isbaħ wejjeġ u l-aktar ikelbni. Fuq kollox għandek lilu issir tassew ħanin. Thank you.